in-nifs, Jista' jkun l-arja tqila. Noqogħdu iktar fl-eluq, bitwieq magħluqin allura anke mikrobi bqgħu jduru. Jiena fil-għaxija nħoss naqra iktar. Isu meta nħoġġ fil-għaxija isu nibda ninstat. Ħafna minna imbagħtu biha. Affarijiet żgħar ħafna. U ħafna minna allura ngħidu ma nagħmel xejn. Dik l-iktar ħaġa komda. U anke fis-sajf għax is-sħana. Fix-xitwa għax il-bart dejjem skuża lesta. Ekku. Bil-Ingliż jgħidu don't wait for all the lights to be green, Ġan. Jiġifieri toqgħodx tistenna illi biex tagħmel xi ħaġa irid tkun kollox perfett. U għax sibt lil min joħod li ħsib it-tfal, u r-raġel issa pereżempju qed jissapportjani qed isajjar li hu, u jiena sibt il-ħwejjeġ mitwin lesti biex malli nqum mis-sodda nilbishom imur training. Ma tistax tippretendi li kollox ħajkun wartu żgħar. Dejjem ħajkun hemm sitwazzjonijiet li mhux se jħalluk tibda xi ħaġa. U l-fitness, il-fat loss, huwa l-istess. U llum nixtieq nagħmel daqsxejn ta' appell ħelu. Ġan. Fidejk. Jekk hu ħelu għax min mhux ħaddoqlu ħafna ta' mażhom. Dejjem hekk tibda inti. Dejjem hekk tibda. Illi dan ironikament huwa l-aktar żmien ideali illi aħna nibdew niċċaqalqu. Għalfej. Sempliċiment matematika. Jekk inti qed tiekol aktar mis-soltu, hemm bżonn biex inti ma tellax xaħam żejjed biex ma jiġix jannar u tkun panik. Tajjeb tajt ilma doffi tal-ħniena, kemm tellajt jiena, peace, kemm tellajt xaħam, biex ma tkunx dak l-istat ta' panik, waqt li inti qed iżżid iktar l-ikel, trid iżżid iktar iċ-ċaqliq tiegħek. Ma kif ħatamela għawija, Mattius? Kif ħatamela imma? Issa jekk jiena l-biraħ kil tikla papali, taħseb li ndalodu ħanqom niġri. U dik l-ironija, illi kif tkellimna anka fil-ġimgħat passati, Ġan, dak li ħajġri illum jiddependi ħafna minn ġara il-biraħ, speċjalment fil-għaxija. Allura, xirdu noqdu attenti. It's okay. Illi jekk jiena għada pereżempju beħsibni li mmur għax-xogħol, eċetera, noqgħod attent kemm qed nixrob, eċetera, eċetera. Imma ikun aħjar ukoll illi avolja forsi minn ix-xogħol, forsi hemm min diġà beda bil-holidays, ma naħsibx, imma illi jiena jekk beħsibni illi filgħodu nħossni tajba u nħossni tajjeb, minflok ma nieħu 10 drinks, ngħid ħadd 5 drinks. Il-5 l-oħra xorta kienu drink, imma forsi kien hemm jew ilma, jew sparkling water, jew xi ħaġa aktar ħafifa, jien naf xi sparkling wine. Bil-forsi rid ikun pereżempju 17% alkohol. Grazzi. Wasal tal-punt. Dan normalment ħafna affarijiet Ġan aħna bħala bnedmin nagħmluhom għad-drawwa. Issa 17% alkohol rari ħassibuha taf l-inbid biex inkunu għax kontra l-liġi. Ma nafx ma nifhimx, tajba wkoll. Ħafna min-nies li jagħmlu huwa l-vizzju Ġan. Mela illi inti trid waqt li qed xi event għandek tazza f'idek. Allura, isu kważi irrelevanti minn xem, dan ejja ngħidu kif inhi. Jiena u inti it-tnejġi li ħadna drinks, ovvja, milli. Imma isek tieħu l-ewwel wieħed hu gosbi hu tħossok tajjeb, it-tieni wieħed it-tielet. Isu mir-raba lem. Kważi inti dħalt frutina illi qbad tixrob ma sax tiegħek. Isu qas tibqa' tieħdu għax hemm raġuni. Forsi l-ewwel ftit ħadthom sakemm tħossok isek qed tneħħi l-mistħija, ingwalajta. Però l-bqija. Jew għax kun qed tassorbi t-toma, ngħidu li jiena u inti ma neħdux biex inneħħu l-mistħija. Għax inkella nkunu qegħdin nidħu bin-nies. Ma naħsibx li għandna bżonn neħsorbu l-alkohol. Lilek kemm jgħid laqas inġiblek drinking, jgħidu li x'tagħmel. Insomma, anyway, ma dak il-punt kollu ġifieri fil-verità il-kwantità imbagħad laqas kważi hemm skop għaliha. Issa hemm min ta' qabli qed jarawna hawnhekk ukoll jgħidu ma jiena noħroġ ħi biex insir patata. Okay? All right, mela għandek kull dritt imma mbagħad toqgħodx tgerger għax tiela x-xaħam u għax l-għada m'għandekx saħħa biex tmur għax-xogħol u għax il-boss isu qed ikellmek bil-pulit jgħidlek isma' jew ħadd inbidel jew inkella dabbar lil hemm, jew għax qed nipprova mmur it-training u bla saħħa m'għandi qed titnagħmel xejn għax għal vera sitwazzjonijiet reali li qed issemmi inti. Rispett kollu, ġifieri jien kieku mpoġġi ruħi minflok dak l-employee sewwa l-boss. Min qed iħaddem. Min qed iħaddem. U da ċertu impjegati dejjem ishom ġejjin. Isu saru nofsinhar għadhom ma qamux. Dak servizzu lej il-kumpanija u lejn il-klijenti tal-kumpanija. Allura, bla dubju ta' xejn, illi l-employer mhux se jieħu gost dak it-tip ta' nies laqas. Bla dubju. Allura għal xejn nibku xortina, għal xejn noqgħod ngħid għax jiena ħi. Pereżempju qed nistenna illi jispiċċa l-miliet, ħalli ma jibqgħux joffru li drinks. Mhux xorta tista' inti toħroġ u jekk hemm 10 drinks, 5 minnhom ikunu alkohol, pereżempju, u 5 l-oħra ma jkunux. Issa, id-disciplina hija kruċjali. Biss nafu li ħafna minna maħniex fost l-aktar disciplinati. U għalkemm fil-każ tiegħek tajjeb kif qed tispjegana li jekk minn 10 u 5 tista' ssib binna alternattivi ta' kif ħatejna inżommu rridni għaliex aħna l-verità hija li deboli. Bħala poplu aħna maħniex disciplinati. Il-ġimgħa dieħla ħammorru iktar fid-dettall għax ħajkun vera qrib
tal-miliet allura Sewa. forsi l-qampina tibqa' ddoq fuq id-dnej in-nies. Però biex insemmi ftit affarijiet vera żgħar. X'tagħmel matul il-ġurnata ħajaffettwa anka kif ħatħossok fil-għaxija. Mela, jekk jiena ħanitfaħħa fuq ħrixt u sirt patata fil-għaxija, l-effett ħajkun ħafna qar jekk matul dik l-istess ġurnata ma xrawx biżejjed ilma. Għaliex? Għax l-alkohol di natura ħajnaqqaslek il-livell tal-ilma f'ġismek. Mela jekk jiena bdejt minn hawn għax kelli diġà ftit u bqajt innaqqas, ara kemm iktar kont dehydrated. Ara kemm ġismi u moħħi ma baqax jiffunzjona sew meta tlif dak l-ilma. Però jekk inqas bdejt minn hemm għax ħadd ngħidu aħna 3 litri matul il-ġurnata, jiena naqqas minn dak l-ilma li kelli għax xrobt naqra mhux ħażin minn filgħodu. Allura minn filgħodu, jekk taf li għandek avveniment fil-għaxija, ibda ixrob kemm jista' jkun ilma għax ħajjejnek u ħassibu utli. Dik number 1. Numru wieħed. Numru 1. Numru 2. Waqt li qed tixrob, idealment ikun hemm l-ikel. Ara kemm tajba, min jgħidli saħħa qed nieħu min jaf kemm il-kalorija u tsokkor dak id-drinks. Ħan ikol ukoll. L-iskop tal-ikel huwa li taffi għal ħsara li qed jagħmillek l-alkohol. U fost l-iktar li huwa ikel rekomandat f'każijiet hekk ġan huma ikel li huwa oli fil-proteini. Mela ngħidu aħna tordna xi cheese platter, jew xi fish platter, jien naf jew xi meat platter. Affarijiet li huma għoljin fil-proteina. Għax waqt li l-alkohol tajjeb ħajkun qiegħed jikollok minn dak it-toning illi forsi anka inti bl-exercise kont qed trabbi matul iż-żmien, għax l-alkohol di natura jattakkan direttament anka toning ġan. Dak il-proteina ħajkun qed jiġġilidlu, ħajajdlu ħoj, jiena nixtieq illi dak it-toning inżommu. Jiġifieri ikun qed jiekol minn dak li qed tiekol. Jew inkella jgħidu hekk, isu qed jipproteġi lill-masil billi qed jagħtih lill-masil dak li għandu bżonn biex jiżviluppa u biex iżommu li huma proteini. Allura ma jħallix qisu l-alkohol jagħmel sfreġu minn dak illi jsib. By the way, l-alkohol ukoll għajd li kemm int kattif da żmien ħatoqgħod taqlalna dawn l-affarijiet. Importanti Ma dawn xogħol. ikunu nafuhom. Le aħjar hekk, aħjar hekk. Ħalli dak li Ġifieri jkun kif jaf kulħadd min qatt u nirrifjuta, ġifieri għall ħares jiġi xi ħadd u jgħidli ejt in-nies ma jixorbux fi żmien miliet. Ma naċċettax li ngħidha għax hija apokrezija. tkun realistiku hekk. Tkun realistiku. Per eżempju, oġġett li jaħdem ħafna wkoll ġan huwa illi inti matul il-ġurnata wkoll tara li kilt biżejjed. Ħafna nisa li qed jarawna jgħidu vera jiena taf xi jiġri li hi. Illi biex minn għalija fil-għaxija il-libsa ma toqgħodlix is-sikkata, ma tantx niekol, għalli ma nkunx minn fuqha. X'jagħmlu mal-ewwel drink jibdew jistorbu. Jibdew ejja, jixxenglu. L-alkohol dak li ħajamillek mill-ewwel. Allura mbagħad tara naqra kemm kelli nitlaq kmieni x'mistħija ħad drink wieħed, x'mistħija quddiem tax-xogħol quddiem tal-familja. Mela dawn l-affarijiet nilqawlhom minn qabel billi anka matul il-ġurnata naraw li kilna biżejjed. Jekk fil-għaxija nafu li ħanieħdu drink żejjed. Ġifieri, jekk għandna festin ġej, Ekku. mhux ħaniċċaħdu mill-ikel għax ġej il-festin. Tittiekol xorta waħda sostni lilek innifsek, tgħix il-ħajja tiegħek normali. Dik il-ġurnata Jekk speċjalment. m'għandek xab tittiekol hemmhekk tiekolx. Dik hemmhekk xtaqt nasal ġan. Kemm importanti tallem tgħid stop jew le. Tista' tieħu għaliha l-kunjata in-nanna u l-bużnanna. Ġismek huwa tiegħek. Il-ħluq ta' stonku inti ħadba tiegħek. Jekk la daqhom timċempla u minn għalik sejra x-xogħol tajba ma tmur ix-xogħol buġieħ tara staqsam u tkollok bil-ġen biex terġa' tmur id-dar, inti ħadba tiegħha, mhux il-kunjata illi wara li għaddit meħdejk insiet li offritlek. Billi toqgħod tisħi, inti ħadbati. Dik hija fundamentali, speċjalment ġan, meta ħanixorbu insuqu. Mela jista' jiġi il-boss u jgħidlek isma' ġan hi. Ħaniħu għalijek ma tiħux drink, għajdli xħan ġejblek, u inti taf laħad bizzejiet. Ma taħx mistħija l-boss mux ħanajdlu liha, mela ħanajdlu ġibli drink ieħor. Bata l-ħares għad nisimaw bċa ħagġa. Nibdew bl-inċidenti. Kalla fuq il-polizija braterajzer u l-multa, mux jħalas dak il-boss. Ekku. Mela, ħana merrikeb. Importanti ħafna, ħana u għawnek. Da kollox jaqa taħt kapitlu wieħed. X'inhu l-aktar importanti? Id-dieta jew l-exercise. Anka l-żmien il-miliet, it-tnejn huma kruċjali biex l-impatt tal-alkohol u tal-ikel żejjed ma jagħmilniex ħsara, għax inti avveniment ejja ngħidu sar fil-għaxija. Matul il-ġurnata għandek biżibilju ċans li tiekol sew u tiċċaqlaq. Għax hekk qed tiekol ħafna u tixrob ħafna huwa l-aktar żmien li għandek bżonn tiċċaqlaq iktar u l-aktar żmien ukoll li għandek bżonn illi matul il-ġurnata tara li mhux qed tiekol iż-żejjed. Ħalli dak il-miżien kif inhu tal-qorti joqgħod sejjerek kemm jista' jkun iżommok xorta fin-nofsu. Matteus, grazzi ħafna ta' dan. Kont ħanajdlek ħaqek drink, imma mbagħad ma jiġix jagħmel. Żgur illi ħaqek proset u għażel il-drink tiegħek, għażel ix-xarba tiegħek u għażel l-ikla tiegħek anka f'dawn il-momenti.